Minn żmien għal ieħor nisimgħu l-appell miċ-ċentru tal-għoti tad-demm dwar l-importanza li min jista' jagħti d-demm. B'dawn l-appelli f'moħħu, il-preżentatur ta' Radio 101 George Gallia qed jerġa' jorganizza maratona oħra ta' għoti tad-demm imqasma fuq żewġ nofstanari. Bħal fi drabi ta' qabel, il-maratona se ssir fl-istudios ta' Radio 101. F'kummenti lil Net News, George Gallia fakkar kif min jagħti pinta demm jista' jsalva saħansitra 3 ħajjiet u dan kollu fi proċess ta' madwar 30 minuta biss. L-attività se tinżamm is-sibt u l-ħadd li ġejjin bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. L-inizjattiva ta' George fisem Radio 101 bdiet ftit aktar minn 3 snin ilu bl-ewwel edizzjoni ta' din il-maratona saret fl-okkażjoni tal-50 anniversarju mill-kisba tal-indipendenza ta' Malta. B'maratona suċċess wara l-oħra, Radio 101 qed jerġa' jagħmel din l-inizjattiva biex ixerred dejjem aktar l-appelli ħalli min jista' jagħti d-demm. Min jista' jattendi għal din l-attività u mitlub jibgħat SMS fuq in-numru 7970 3886. Iżda min għal xi raġuni ma jistax jagħti d-demm f'dawn il-jiem jibqa' mistieden iżur iċ-ċentru tal-għoti tad-demm li jiftaħ kuljum sas-6 ta' filgħaxija quddiem l-Isptar San Luqa.